10 tiem ilu fil-busket faqsu 3 bajdiet ta' friħ tal-Barbaġġan wara jiem ta' stennija mill-omm u mill-membri tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK. Il-wasla tal-friħ intlaqat bidejn miftuħa mill-membri u anki l-omm l-indukratom lejlu nar biex jikbru b'saħħithom. Fil-fatt hekk kif kru ta' dan l-istazzjon resaq qrib l-omm u l-friħ tagħha b'tentattiv li jikseb fil-mat ta' dawn il-ġimiel tan-natura, l-omm kienet b'7 għajnejn fuqhom biex ma jersqux wisq viċin tagħhom. Dawn il-friħ huma parti mill-proġett ta' konservazzjoni tal-FKNK li permezz tiegħu qegħdin jintroduċu l-Barbaġġan lura fl-ambjent Malti. Dis-sena jidher b'mod prematur ħafna ħajkonna sena waħda mill-isbaħ. Qed ngħidu dan għaliex il-Barbaġġan li għandna fil-faċilità fejn jitnislu bdew diġà inislu l-friħ fil-fatt għandna bejta u wkoll illum rajna li għandna kletti friħ u mmarkajnihom skont kif tiklob il-liġi wkoll tal-ambjent u qed nħarsu l-qoddim biex il-qoddim jintelqu fis-salvaġġ u jkomplu jkattru mal-popolazzjoni selvaġġa li tlaqna propju ftit ta' xurilu. Ftit tal-ġimgħat ilu l-FKNK ħelset numru ta' Barbaġanni u dawn iċ-ċkejknin se jinaqdu magħhom meta jkunu lesti li jfendu għal rashom. Aktar tard din is-sena ħarsu biex uħud mill-friħ nintroduċuhom postijiet oħra semi-urbani bħal Kemuna u anka il-Mellieħa biex bekk hemm jista' jkun inkomplu nkabru aktar popolazzjoni li nħadnu fil-Gżejjer Maltin. Żmien ilu l-Barbaġġan kien parti integrali mill-ekosistema Maltija, iżda matul is-snin il-popolazzjoni ta' din l-ispeċi naqset. Għaldaqstant Mikallef spjegalna li ekosistema b'saħħitha tirrikjedi l-preżenza akbar tal-Barbaġġan Malti. Barbaġġan bħala speċi huwa ferm importanti, nafu li kien parti miċ-ċiklu, parti mill-biodiversità li kellna f'Gżejjer Maltin, u importanti li nerġgħu naraw li dak li naqas jerġa' jkun fiċ-ċiklu biex bekk il-biodiversità żomm bilanċ u tkun proprja ekosistema b'saħħitha kif kulħadd jixtieqha. Fil-ġimgħat li ġejjin l-FKNK mistennija terġa' tilqa' fi ħdana il-ħajja permezz ta' friħ oħra, hekk kif Barbaġġan minnhom biedet 8 bajdiet oħra.